Waħda mill-mistoqsijiet li kemm il-darba smajt matul din is-sena kemm il-isqof hi mela għadek timxi ġieli niltaqa' ma' xi ħadd jew ġej lejn knisja ta' Ħalbalzan jew meta mmur nimxi aktar il-bogħod u jistaqsini mela għadek timxi. Jien nifhem il-mistoqsija, imma ir-risposta tiegħi kemm illi jisqof iktar hemm bżonn nimxi, mhux inqas. Il-mixi jgħinni biex niċċaqlaq u għandi bżonn niċċaqlaq l-eżerċizzju meħtieġ, imma jgħinni wkoll għal diversi affarijiet oħra. U tlieta minnhom se nsemmihom illum. Il-mixi jgħinni biex fit-triq niltaqa' ma' diversi nies, ġieli ma' familji sħaħ, u nos il-tant persuni niltaqa' magħhom. Kultant b'tislima, kultant nieqaf ftit tal-ħin, ġieli niltaqa' ma' xi ħadd li kont ili ħafna ma nara, imma meta ngħaddi minn toroq differenti nibda niftakar li hawn ħafna sabiħ u pożittiv fil-ħajja ta' tant nies. Wara il-bibien magħluqa tad-djar hemm tant stejjer ta' mħabba, ta' sagrifiċċju ta' ġenituri għal uliedhom, ta' nies li qed ifittxu li jgħaddu bil-ferħ. Hemm ukoll tant batija ta' nies li huma mweġġa jew li jinsabu waħedhom, kultant laqas jistgħu joħorġu, ta' nies li jixtiequ li xi ħadd jismagħhom jew jixtiequ min jerfa'hom mill-problemi li fihom jinsabu jew li qed ibatu minħabba firdiet. Din kienet ukoll l-esperjenza tiegħi fil-familji li żort matul din is-sena fil-mixja li għamilt fil-parroċċi meta kont tal-vista pastorali. Jienu għaddej mit-triq qalbi tinfetaħ għal tant stejjer li sirt naf bihom l-ewwel darba waqt il-mixi. Jew nies illi il-kuntatt magħhom beda b'tislima ta' darba jienu għaddej fit-triq u kiber u ssaħħaħ ma' żmien. Għalhekk fil-mixi niftakar dejjem illi l-ħajja ta' kull persuna imini hija għażiża. Jien għalihom ġejt ikkonsegrat isqof għal dawn in-nies li tqajt magħhom u tant nies oħra. Lilhom irid naqdi bil-ferħ. Magħhom irid naqsam l-għena u l-ferħ, in-niket u tħassib ta' ħajjithom, u rrid inkun preżenza ta' inkoraġġiment u għajnuna lil tant nies. Fuq kollox, irid inwassal lilhom il-ferħ tal-Evanġelju u l-fidi f'Ġesu. Meta nimxi nipprova nitlob ukoll. Mhux faċli kultant tikkonċentrax ġieli trid tħares b'attenzjoni l fuq u l-isfel u naħa u oħra, imma nara tajba illi nitlob jienu nimxi. Ħafna drabi ngħid talba għal dawk in-nies li jqogħdu fit-triq. Talba biex il-mulej ħarishom u jżommhom fl-imħabba tiegħu. Ġieli ngħaddi minn toroq fejn naf li xi ħadd ikun għadu kif miet u l-familjari ikunu għaddejjin minn dolur kbir. Ġieli xi persuna li qed tistenna tarbija u nitlob għall-familja u speċjalment għat-tnejn li huma għall-om u għat-tarbija għax kif tafu aħna ngħidu l-om qed tistenna tarbija ma fil-fatt tkun qed tistennija titwieled għax tkun bdiet il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha. Hija tistenna t-tarbija, t-tarbija tistenna l-mument illi tista' toħroġ għal ħajja.
għal-dinja. Ġili tkun xi familja fejn xi ħadd daħal l-isptar u naf li kuljum il-familja jridu morru l-isptar u tant stejjer oħra. U għalhekk nipprova li nitlob għal dawn in-nies jienu miexi u dat talb jgħinni biex nitkellem mal-mulej u ngħid kelma ta' barka. Kemm nara sabiħa meta nista' ngħid kelma ta' barka għal tant nies illi jeħtieġu il-barka ta' Alla. Il-mixi ifakkarni wkoll li ħajjitna hija mixja. Ġieli tluħ, ġieli nżul, ġieli faċli, ġieli diffiċli, imma ħajjitna hija mixja li trid wassalna ant il-missier permezz ta' Ġesu. Aħna mingħand Alla ġejjin u għandu sejrin. Ħajjitna hi mixja li kultant mhix faċli, bħalma ġieli mhux faċli li timxi fit-triq. Kif tafu ġieli tiltaqa' ma' ħafna ostakli, kun hemm ħafna xogħlijiet għaddejjin minn triq għal triq. Ma dik il-ħajja tagħna wkoll. Hija mixja fejn aħna niltaqgħu ma' diversi ostakli li huma ħafna drabi sfidi rridu nibdluhom aħna f'opportunitajiet biex inħobbu tassew, biex naħfru, biex nagħmlu l-ġid. Fil-mixja ta' ħajjitna aħna għandna l-għajnuna tal-kelma ta' Alla u tal-Ewkaristija. Hawnhekk fil-Knisja quddiem Ġesu jiena nqiegħed il-diversi nies li niltaqa' magħhom u nitlob biex isibu fil-mulej dak li jimla lil ħajjithom. Nitlob biex isibu lil Ġesu fil-quddiesa speċjalment nhar ta' ħadd fihom il-mulej biex hu jagħtihom il-qawwa, il-forza u d-direzzjoni f'ħajjithom. L-ikbar sodisfazzjon fil-ħajja u meta nista' ngħin in-nies jagħmlu esperjenza tal-imħabba ta' Alla fejn hu mbagħad jagħmel lilna strumenti tal-imħabba tiegħu. Meta niltaqa' ma' tfal żgħar, kultant anke waqt li miexi, nitlob illi jsibu knisja li tilqaħħom bil-ferħ. Qed ngħid għall-Knisja bħala l-poplu ta' Alla, meta ngħid ukoll għall-Knisja meta jiġu hawn, ukoll meta jagħmlu kultant xi ftit ta' storbju. Ħanirrakkontalkom x'qal darba Papa Franġisku meta kien għall-vista pastorali fit-Turkija u kien qed iqaddes fil-Katedral ta' Istanbul. Kien hemm tifel żgħir illi beda waqt l-omelija tal-Papa jolli leħnu. U l-Papa, ovvjament il-ġenituri jinkwetaw, il-Papa waqaf u qal dak it-tifel qed jagħmel omelija isbaħ minn tiegħi. Ja ġrajja sabiħa u isbaħ għalina hawnhekk meta tkun taf li t-tifel kien Malti li kien tammet hawn fil-Knisja ta' Balzan, kont tammittu sena qabel jien. Llum qalbi mimlija gratitudni lejn Alla u lejkom il-koll għal din is-sena li għaddiet. Matul din is-sena fil-missjoni tiegħi bħalis qofża mejdejn f'moħħi u f'qalbi li kona ta' Ġesu meta beda jaħsel saqajn id-disċipli tiegħu b'dik l-attenzjoni li mħabba għal kull persuna. U b'dak is-sens ta' għaddi li smajna daqshekk ċar illum fil-kelma ta' Alla. Meta ħassilhom saqajhom Ġesu tom l-aqwa preparazzjoni għal mixja tal-ħajja. Illum nitlob il-mulej jagħtini l-grazzja tiegħu biex inkompli nos il-ħajja bl-imħabba u nagħmel dan fuq l-isbaħ eżempju li għandna fil-parroċċja tagħna, Marija il-Qaddejja ta' Alla. Marija hija dik l-omm li tieħu ħsiebna u tħarisna fil-mixja tal-ħajja. U għalhekk nħares leha
biex tkompli tkun ta' ispirazzjoni għalija u lejkom biex ngħidilkom grazzi mill-qalb lilkom il-koll.